ftit iktar minn 15 wara l-aggressjoni f'Paċivel li ma' aggressjoni waslet għall-mewt ta' żagħżugħ Sudaniż, aktar tard illum mistenni jasal Malta Antonel Dobre, iż-żagħżugħ Rumen ta' 26 sena li kien infittex mill-Pulizija Maltija dwar dan il-każ. Iż-żagħżugħ Rumen se jkun akkumpanjat minn żewġ pulizija ta' l-Special Assignment Group. Waqt li kienu għaddejjin proċeduri bejn il-Pulizija Maltija u l-awtoritajiet Rumeni sabiex Dobre ikun estradit lejn pajjiżna, iż-żagħżugħ Rumen għażel li jiġi Malta minn jeddu u bekk ma jfaċċax proċeduri legali fil-rati Rumeni. Antonel Dobre ġi arrestat fl-24 ta' Marzu li għadda. Ġimgħa wara li flimkien ma' żagħżugħ ieħor Rumen allegatament aggredixxa lill-ożama sarex ta' 26 sena mis-Sudan u kkawżawlu l-mewt. L-inċident seħħ barra stabbiliment fi triq San George f'Paċivil kmini ma' sebħ ta' 17 ta' Marzu. L-għada il-Pulizija pubblikaw żewġ ritratti ta' żewġ suspettati, żewġ persuni ta' nazzjonalità Rumena, wieħed ta' 26 sena u ieħor ta' 27 sena. Mill-ewwel sar magħruf l-aħħar passi tar-Rumen. Is-sib 17 ta' Marzu wara l-aggressjoni bejn is-sitta u nofs u s-7 kwarta filgħodu. Antonel Dobre imur l-isptar Mater Dei għal xi kura x'aktarx minħabba ferita li sofra waqt l-aggressjoni. Jingħata l-kura u wara jibqa' sejjer l-ajruport. Għal ħabta ta' 11:30 ta' filgħodu, Dobre jirkeb ajruplan b'titjira lejn Bukarest. Peress li r-Rumanija mhijiex fiż-żona Schengen, allura isem ir-Rumen kien irreġistrat li telaq minn pajjiżna. Fis-sigħat ta' wara, il-Pulizija Maltija tarresta żagħżugħ Rumen illi kien ma' Dobre u dan jinforma lill-Pulizija illi sieħbu ħarab lejn ir-Rumanija. Il-Pulizija Maltija titlob l-assistenza tal-Pulizija Rumena u jinħareġ mandat ta' arrest Ewropew. Is-sib 24 ta' Marzu, Dobre arrestat mill-Pulizija Rumena fl-appartiment tal-ġenituri tiegħu f'Bukarest. Il-Pulizija Rumena tasal għall-arrest tiegħu wara li jinqabad jasal f'pajjiżu fuq il-kameras tas-sigurtà tal-ajruport ta' Otopeni ta' Bukarest. Il-ħadd, l-ewwel ta' April, jitilqu minn Malta żewġ pulizija tal-SAG li se jkunu qegħdin jakkumpanjaw lil Dobre lejn Malta iktar tard illum. Iż-żagħżugħ Rumen se jittieħed minnu fih id-depo tal-Pulizija fejn se jkun interrogat fit-tul dwar il-mewt ta' Saleh fejn aktar tard din il-ġimgħa mistenni jitressel qorti akkużat illi kkaġuna feriti gravi segwiti mill-mewt. Brandi Pisani mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta.